kien hemm żoni ta' rekreazzjoni oħra li ġew żviluppati. Ġnien il-Bennej fiż-Żurrieq, ġnien il-Kottonera f'Bormla, ġnien il-Missjoni ż-żgħira fl-Imqabba, ġnien u Outdoor Sports Complex fiż-Żurrieq. Mill-bidu nett ta' din il-leġislatura il-politika tal-gvern kienet li jiġu rranġati, restawrati u msebħa ċ-ċentri tal-libri Tul-Ħulla Martin. In-numru ta' proġetti imwettqa u wieħed sostanzjali fosthom dan taċ-ċentru tal-Erendi. In-numru ta' proġetti imwettqa f'dan ir-raħal tipiku Malti huma ħafna. Pavimentar ta' tzuntir tal-Knisja f'ċangatura tal-granit. Pavimentar ta' żewġ toroq prinċipali li waslu għall-Knisja, Pjazza Santa Marija u l-Bankini. It-turġien tal-bibin prinċipali u ta' tzuntir b'materjal tal-qawwi. Pavimentar fi triq Rocco Baħaġar. Sistema ta' illuminazzjoni permezz ta' flighters. Ġew imsebħa ċentri fi bliet u l-ħula madwar Malta kollha. Ħal Balzan, tzuntir tal-Knisja. Birze Buġa, tiġbih ta' tzuntir u wara tal-Knisja. Bormla, Pjazza Paulino Vassallo. Ħal Kirkop. Ħallija. Imqabba, tzuntir tal-Knisja. Ormi, tzuntir fuq wara tal-Knisja San Bastian. Safi, San Juan, tzuntir tal-Knisja. Zabbar, tzuntir tal-Knisja. Żurrieq, tzuntir tal-Knisja. Urrit ngħidu lil Nin, u Nin għajt grazzi lil ħaddiema kollha tal-gvern qed jagħmlu biċċa xogħol tajba. Għajdilhom grazzi, għajdilhom. Irrid ningrazzja lil Ministru Nino Zammi bidni stijaw li ma qatax qalbu kompla jaħdem irnexxielu jagħtina dan il-proġett biex f'dan il-mil-ħin inkunu nistgħu ingaw doktor la kemm aħna. Invista tal-maltempata tal-2003, il-Ministeru għal-Riżorsi u l-Infrastruttura imbarka biskieħ fuq diversi proġetti relatati mal-prevenzjoni tal-arar. Proġetti intizi biex l-ewwel nett inaqsu d-batija tal-familji li jintlaqtu direttament. Barra minn hekk huma proġetti li jservu biex bħala pajjiż inkunu qed nilqgħu tajjeb għall-arar u naqsu id-danni li ġib miegħu. Iż-żona ta' ormi u l-Marsa ta' spiss kienet tispiċċa inaċċessibbli kull meta tagħmel ix-xita. Iżda b'investiment ta' miljun lira is-sitwazzjoni ġiet irranġata. Sar tindif tal-widien mill-wied tal-isqof il-Busket, wied il-Kbir u wied Xkora tul ir-rotta kollha li tasal sal-Menqa fil-Marsa. Twesset il-korsa tal-ilma bejn il-Pavisa għal Domoro Road għal 12 metru u nbniet korsa oħra ġdida sal-Menqa. Bekk il-volum tal-ilma tax-xita issa jista' jiġi maniġjat kif suppost. F'din ir-rotta nbnew 5 pontijiet biex jeliminaw kull xorta ta' blok għall-ilma tax-xita. Dan il-proġett ħadem. Għax il-maltempati fl-aħħar snin dawk li joqogħdu fl-inħawi bejn il-Busket sal-Menqa tal-Marsa batew ħafna nqas. Xogħol simili nbeda f'Burmarat u Salini u appjanat li jsiru xogħlijiet għal prevenzjoni mill-arar f'diversi lokalitajiet oħra. Fosthom Luqa, Pembroke, Żurrieq, Birze Buġa, Gżira, Żebbuġ, Marsa Skala u oħrajn. U diġà ġi mfassal proġett ta' prevenzjoni mill-arar fil-qalba tal-pajjiż u ċewwe Birkirkara, Imsida, Lija, Balzan, Iklin u l-Inħawi. Pajjiżna għandu wirt storiku enormi, wirt innaqqas fil-ġebla. L-istorja ta' Malta hija miktuba f'kull kantuniera u Pjazza Maltija.
L-akwa dot li b'inġenerija metikolusa kien iwassal l-ilma mis-saqajja fir-Rabat sal-Belt Valletta huwa wieħed mill-binijiet storiċi li ġew restawrati u msebħa b'investiment ta' terz ta' miljun lira. Bil-kooperazzjoni tal-Kunsilli Lokali f'Inħawi ġew restawrati fuq 360 ħnejja. Sar il-pavimentar u ġiet installata sistema ta' dawl li reġgħet ta' tilħajja lil wieħed mill-isba' attrazzjonijiet f'pajjiżna. Binijiet oħra li ġew restawrati tul dan l-aħħar erba' snin nofs jikkonsistu f'numru konsiderevoli ta' knejjes u kappelli. Post dawn insibu l-proġett uniku li sar fis-siġġieli fil-Knisja Qadima fejn il-fdalijiet tal-istess Knisja ġew preservati, ġew konsolidati, ġew restawrati għad gawdija minn ġenerazzjonijiet futuri. Illum iż-żona ġiet trasformata f'żona arkeoloġika. U reġgħet ġiet imwielda bħala monument sinonimu mar-raħal tas-siġġieli għad gawdija tal-poplu kollu u t-turisti li jżurwa. Dan il-proġett ikompli jżid il-kullana ta' proġetti ta' restawr fuq numru ta' kappelli u knejjes li jinkludu Balzan, 3 knejjes Dingli, Kappella ta' Santa Maria Maddalena Furjana, Knisja ta' Sarrija Gudja, Kappella ta' Santa Maria Imqabba, Kappelli ta' San Mikiel u San Basilio, Kappella ta' Santa Katarina, Kalkara, Kappella ta' Salvatur, Luqa, Kappella ta' San Ġagbu, Marsa, Kappella ta' Ceppuna, Imdina, Kappella ta' San Turoku, Mosta, Kappella ta' San Paul tal-Qleja, Imtarfa, Kappella ta' Santa Lucia, Raħal Ġdid, Knisja ta' Santu Baldeska, Siġġieli, Kappella ta' Santa Maria ta' Ċwerra Pietà Kappella ta' Duluri Rendi Kappella tal-Grazzja Valletta Knisja tal-Vittoria Kappella tal-Paladini fil-Palazz tal-President Zejtun Knisja ta' San Gergor Zurri, Kappella ta' San Bert Kappella ta' Sant'Andrija Kappella ta' San Ġagbu Knisja Santa Maria Abu Baqra Kappella ta' San Luqa Pajjiżna għandu wkoll teżuri uniċi b'aswar, fortifikazzjonijiet u binniet ta' valur storiku u arkitettoniku. Anki hawnhekk sar xogħol kbir. Birgu, Palazza l-Inkwizitur Bormla, Restawr Bib Sant'Alina Furjana, Daħla tal-ġdin Re George V Valletta, Faċċata tal-Bini ta' Dar il-Mediterran Gallerija tal-Palazz tal-President Kappella d'Italja fil-Konkatedral ta' San Juan L-Orgni tal-Konkatedral ta' San Juan Faċċata tal-Monte di Pietà Faċċata tal-Bini ta' Reġistru Pubbliku Faċċata tal-Biblioteka Nazzjonali. Teżur ieħor li qed jiġi restawrat u riabilitat u l-binja ta' Villa Franzija ħallija. Tibdil u tiswija biex terġa' toħroġ l-istruttura oriġinali tagħha. Restawr tal-affreski tal-ġonna u mitħna tar-riġel u landscaping ġdid fl-istil barokk oriġinali. Villa Franzija ser tintuża mill-Gvern għal skop pubbliku. Is-swar u l-fortifikazzjonijiet uniċi tagħna huma bla prezz. Għalhekk dan il-Ministeru ħadem fil-qawwi biex jiġu restawrati u msaħħa. Ħalli dan il-ġebel jibqa' jirrakkonta l-istorja lil dawk li jiġu warajna. Is-Sur ta' Sant' Elena. Id-daħla ta' swar tal-Birgu. Isla, is-Sur ta' Sant'Anna. Valletta, swar Santa Barbara. Swar ta' Pinto Wharf. Imdina, il-bib tal-Griegi. Fil-present għaddej xogħol fuq ir-restawr u l-konsolidament ta' parti mis-sur tal-Imdina. Fil-futur immedjat, bis-saħħa tal-Fondi Strutturali tal-Unjoni Ewropea se jinbdew xogħlijiet fuq il-25 kilometru ta' swar li pajjiżna huwa mżejjen bihom, u ċewwa fuq is-swar u l-fortifikazzjonijiet tal-Imdina, il-Belt Valletta u l-Furjana, il-Kottonera u ċ-Ċittadella f'Għawdex.
din hija l-politika tagħna. U dawn huma r-riżultati. Fatti li juru suċċess iswed fuq l-abjad. Dan huwa s-servizz li blajnuna ta' ħafna nies konna kapaċi nagħtu.